Nilqakom għad il-podcast tal-lum. Il-podcast tal-lum hija ma' Warren Ajos. Warren Ajos huwa l-awtur ta' dan il-ktieb Evidence of Extraterrestrials. Id-diskussjoni kienet varja fuq diversi każi u l-possibilitajiet ta' minn fejn ġejjin u x'inhu ma jagħmlu f'din l-art. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Warren tal-istedina tagħna. Inti ktib fuq il-UFOs u minn fejn xtaqt insaqsik minn fejn bdiet l-idea li tikteb il-ktieb. Grazzi l-ewwel ħaġa tal-istedina. Minn dejjem kont interessat fil-paranormali u fil-UFOs partikolarment. Niftakar minn ta' żgħira kont naqra kodba ta' fuq is-suġġett, kien hemm ktieb partikolari ta' Jim Marrs jismu Alien Agenda, wieħed mill-aqwa kodba li qatt qrajt fuq is-suġġett. U dak kien l-ewwel ktieb li qatt qrajt fuq is-suġġett u fetaħ li moħħi bażikament. Realizzajt li hemm affarijiet li ma nafx fuqhom li mhux ħassib daqstant ta' informazzjoni fuqha, imma affarijiet li jeżistu, fenomenu li jeżisti. Allura ovvjament wara li qrajt dak il-ktieb qajt ktieb wara li ieħor bdejt nifqa' moħħi onestament kif jista' jkun hawn dawn il-każijiet kollha u ħadd mod jitkellem fuq dan is-suġġett, kif jista' jkun. U kif jista' jkun hemm ħajja oħra. Ma stajtx nemminha l-ewwel. Allura li bdejt nagħmel ir-riċerka tiegħi, bdejt nara każijiet huma l-aktar signifikanti u l-aktar compelling li essenzjalment they prove li hemm eżistenza tal-aljeni barra mid-dinja. Allura li għamilt dwar dawn il-każijiet kollha ġbart informazzjoni u din l-informazzjoni għamilta volum wieħed f'ktieb li huwa Evidence of Extraterrestrials. Punt importanti li huwa din l-informazzjoni fil-ktieb mhijiex informazzjoni li wieħed jista' jivvinta jew minn fuq Wikipedia, din hija informazzjoni li ġibta minn declassified documents bil-Freedom of Information Act. Ġifri biex nġib daw dokumenti kienet daqsxejn ta' uġieħ ta' ras għax hemm il-fuq minn 50 każ f'dak il-ktieb. Allura għadda ċertu żmien u qed għandi biżejjed informazzjoni f'idea fejn nista' nikteb ktieb. Allura għamilt 3 snin nikdbu dal-ktieb. Każ wara l-ieħor, tkellimt ma' Stanton Friedman, wieħed mill-ikbar impressjonanti, wieħed mill-ikbar researchers li hawn fil-qasam. U mbagħad sibt pubblikatur li hija l-UN Worldwide, waħda mill-ikbar publishers li hemm fl-Amerika u pubblikat dal-ktieb. Dik kienet il-bidu speċ għax minn hemmhekk bdejt nitkellem ma' nies li esperjenzaw il-fenomenu, ma' nies li ilhom fil-qasam tal-fenomenu. Kienet esperjenza li fetħet li ħafna moħħi onestament. Xtaqt insaqsik kif taraħħom il-UFOs int nuts and bolts jew? F'liema sens? Per eżempju, x'qabel jien kont naħseb li huma nuts and bolts. Jiġifieri das li kieku aeroplan minn tagħna jew hekk. Mistoqsija interessanti ħafna, għax jekk inti tħares lejn l-anatomija tal-UFO, hemm għandha teknoloġija li aħna m'għandniex idea kif taħdem. Fil-fatt, l-ewwel konna qed nitkellmu fuq il-5 observables. Għas-semmija li m'għandhomx idea dawn huma 5 karatteristiċi li juru li UFO hija extraterrestrial origin u mhux satellita. Waħda minn dawn il-karatteristiċi hija l-anti-gravity propulsion. U dan l-karatteristiċu jgħid li l-UFO m'għandix bolts, m'għandix wings, m'għandix laqas engine. Jiġifieri eżattament il-materjal huwa simili ta' x'nafu, imma fl-istess ħin ma nafu assolutament xejn li hija paradoxical enormi. Issegwih il-ġagwale?
Yes, mela. Taħseb li inti kif jgħidu magħmul il-materjal ġo zero gravity? Il-ħaġa hi Kif inhu layered? Il-ħaġa hi li dawn l-ajruplani għandhom teknoloġija li jikkrejaw il-gravità tagħhom. Allura, it is zero gravity għax biex ajruplan kapaċi jitrevilja jimxi dawk id-distanzi u speed partikolari li hemm possibbli. Onke tħares lejn ħafna eżempju il-Tic Tac UFO li l-lum il-ġurnata nafu ħafna fuqu. Inti ma tarax m'għandux exhaust ħireġ minnu. U jekk vettura m'għandix exhaust, l-unika mod li tista' timxi hija li tikkrea l-gravità tagħha. Li impossibbli vettura ma jkollix exhaust. Ma nafx jekk rajt Salvatore Pais. Le. Irreleasjaw dan il-patents tal-anti-gravitics. I see. Ma nafx jekk rajtu. Le. Da pratikament physicista u Salvatore Pais kiteb il-patent għall-armata tal-United States. Istja. Għall-Navy, mux għall-armata, x'dawk qegħdin żewġ. Mhux hekk. Entitajiet differenti. Fej jispjega li daw l-aħjar jaħdmu x-shape ikun jew triangle jew saucer shape biex jaħdem. Okay. U jrid ikun hemm layer ta' plasma bejn il-materjali. All right. Biex kun tista' taħdem. U coincidentally ħafna mill-UFOs huma saucer shaped jew triangle. Ma nafx naħseb jiena imma wkoll meta kont qed nara ma nafx jekk rajtu x'ditow. Taraħ ditow. Le. Hemm podcast ditow jisimgħu. U l-unika podcast li rajt interview tajbek ta' Salvatore Pais u jgħid li u kellu diġà l-informazzjoni, ġast kemm kiteb il-patent biex ikunu jistgħu joħorġuh. I see. Bħal spieċi, u ma jistax jirreleasja is-sors minn fejn ġej. Ġifieri xi ħaġa kienu jafu diġà. Żgur. Inti kkaverjajtu it-Tic Tac u hekk. Eżatt. Ġifieri fil-ktieb hemm il-fuq minn 40 każ. Il-ktieb li huwa kif ktibtu huwa maqsum f'4 biċċiet. L-ewwel huma il-sightings li ġraw mill-1940 l-hemm. Ġiri nibda bil-Battle of LA, u mbagħad nibqa' miexi sa 2017, ġiri sa reċentament. It-tieni parti hija il-crashes u landings, ġiet insemmi events fejn il-UFO waqgħet jew il-landjat bħal Roswell, Rendlesham, Kecksburg, Aurora Crash. Fit-tielet parti nsemmi każijiet fejn l-armata essenzjalment tiġri wara l-UFOs. Pat-Tic Tac. U fl-axħar ndur il-proġetti tal-gvern li investiga l-UFOs pal Project Blue Book, Project Sign, Grudge, ndurom kollha u nuri essenzjalment kif dawn kienu just a cover-up. Għax ma investigawx il-fenomenu. U għatma waqfu jinvestigaw. It's all black budget, so jgħidu li mhux qed jinvestigaw imma qed jinvestu 20 miljun. Malta kien hawn tip ta' studju għetlek ukoll. Da fuq l-internet. Dok jisom teżi ux. Ġifieri kien hemm xi tip ta' studju. Imma ovvjament jekk tmur illum il-ġurnata jirridikolawk. Ja, ħadsib roadblock wara l-oħra. Sibta diffiċli jekk meta ħriġt il-ktieb kif naqbad ngħidlek. Meta issib xi skeptik hekk. L-iktar konverzazzjoni li nħoggos nitkellem huwa ma' xi ħadd li ma jemminx, ma' skeptics. Niftakar darbinhom kont fuq radio Amerikan. U kien live dan. Ġifiri bin-nies iċemplu minn barra minn Malta u basikament kelli diskussjoni ma' xi ħadd li assolutament ma jemminx fil-fenomenu. U dejjem insib nies li jew jadduk bżuffiet jew ma jaħdux bis-serjetà. U that's fine. I mean, l-iskop tiegħi mhux li nikkonvinċi n-nies li jemmnu, dak mhux l-iskop tiegħi assolutament, l-iskop ta' dan l-ktieb. Titfa' l-informazzjoni. L-informazzjoni insa xi tittamel biha inti fidejk, jiena tnorik il-fatti, għax dawn huma fatti din mhix opinjoni tiegħi. U dik ħaġa li nsemmi f'kull intervista li nagħmel li dan il-ktieb mhuwiex opinjoni. Dan huma just fatti, dawn huma l-fatti. Ġifieri mbagħad ħadd tara minn ħajjemnek u minn fidej in-nies
kien hemm żmien fejn kont noqgħod nargumenta man-nies biex nipprova nikkonvinċihom għal xejn. Imma jekk persuna tajtu l-evidenza kollha u jrid jinjora l-evidenza dik imbagħad fidejh. Dik fidejh. Rigward tal-Battle of LA. Mela, il-Battle of LA għalija personalment waħda mill-ewwel inċidenti li jien ġibditni lejn il-fenomenu. Din ġrat fil-25 ta' frar 1942. 1942 tliet xhur wara Pearl Harbor. Ġifieri tista' timmaġina l-ansjetà li n-nies bdew iħossu, tista' timmaġina l-biża' li bdew iħossu. On edge. On edge, ħafna, enormi. U li ġara f'dak il-jum, February 25th, kien daq l-air raid fil-3 ta' filgħodu. Però jekk nimxu ftit lura fil-ħin, dik il-ġurnata stess, in-Navy bdiet tirrekordja unidentified aircraft fuq ir-radar. Ġifieri kien hemm ajruplan li ma jafux x'inhu, ma jafux minn fejn hu, ma jistgħux jikkomunikaw miegħu. Ġurnata sħiħa fuq ir-radar. Issa l-biża' tagħhom li kienet li ħajkun hemm xi attakk ieħor. Imma għaddiet il-ġurnata u fil-3 ta' filgħodu daq l-air raid. U meta tara city bħal Los Angeles għandek eluf jekk hux miljuni ta' nies. Ġifieri daq l-air raid kulħadd ħareġ barra mid-dar u kif qed iħarsu l fuq jaraw oval shape aircraft. U madwar dan l-oval shaped aircrafts iżgħar. Ġifieri għandek l-ikbar aircraft li huwa oval shape u madwaru hemm aircraft iżgħar. Ovvjament kont titħares il fuq, m'għandhom xi idea x'inhu, imma bdew jistennew li jew ħajwaqgħu xi bombi, imma jibqa' jgħaddi l-ħin u ma ġara assolutament xejn. Baqa' wieqaf, ma jiċċaqlaqx. Diffiċli biex ikun. L-anti-gravity hemm jidħol imbagħad. L-anti-gravity hemm jidħol biex aircraft jibqa' jħaver jaf. Eżatt, stationary. U daw l-aircraft baqgħu stationary għal nofsija u l-armata mbagħad tispara fuqhom. Ġifri f'sija sparaw 1400 bullet. Anti-aircraft bullet. Issa l-anti-aircraft bullet hija magħmul biex inti ajruplan twaqqgħu. U twaqqgħu ajruplan. Imma dawn sija jisparaw 1400 bullet ma ġara assolutament xejn. Li ġara mbagħad daw l-ajruplani ġast sparixxew. Ovvjament kulħadd kien konfuż għax bdew jaħsbu li tal-Ġappuniżi, imma ovvjament impossibbli li kien tal-Ġappuniżi. U l-armata qalet, bażikament l-armata provdiet tliet spjegazzjonijiet. L-ewwel waħda kienet li din kienet delużjoni li n-nies ġas bdew ħossom anzjużi u dik l-ansjetà krejat delużjoni. Li ovvjament ma tagħmilx sens. Allura l-ispjegazzjoni mbagħad bidluha u qalu li kienu ajruplani tal-Ġappuniżi li batuhom biex jagħmlu psychological stress. Li ovvjament ma tagħmilx sens għax jekk inti ajruplan huwa Ġappuniż kont ħatwaqqgħu. Ħajwadda bil-bombi wkoll. Ħajwadda bil-bombi u jekk inti ajruplan ħadd tispara l fuqu għal sija straight dan ħajaqa'. Allura dan huwa wieħed mill-każijiet li teknikament huwa solvut għax l-armata qalet li jisma' dan kien Ġappuniż u però ovvjament ma tagħmilx sens. Issa, dan il-każ ġara 1942. U jekk tħares lejn il-fatti ta' dan il-każ, ħafna mill-affarijiet they match up bl-informazzjoni li għandna llum. L-ewwel semmejna l-anti-gravity. Issa, illum għandna biżejjed informazzjoni li nafu li force field hija possibbli. Force field inti tista' tikkrea jekk inti qed tikkrea l-gravità tiegħek. Iġifieri biex dan ngħidu kollox l-istorja jitwal. Aħna ġast ikkaperjajna biċċa żgħira għax hemm biżjed ġifieri. Hija ħafna itwal u jekk tara il-memorandum, tal-armata qalu li hemm 15 ajruplan fl-arja. Ġifieri għax min ħajqra ktieb. Ħajkollu l-hemm id-dettalji kollox. Iktar fid-dettall. U aħna nies saqsew kif jista' jkun sparaw tant bullets u ma ġralu xejn. U l-answer hija li ħafna mix-xjentisti llum jaħsbu li dawn l-ajruplani kellhom it-teknoloġija li jipproduċu il-gravity tagħhom u bekk krew forma ta' force field speċi ta' u bekk ma ġralhom xejn. Taħseb li tal-Korea
U ta' Los Angeles jisu l-istess fenomenu jew. Flima sens. Inti tafa tal-Korea meta l-Armata Amerikana waqt il-gwerra tal-Korea intaqas ma' UFO. X'sena kienet? Nsejt x'sena kienet, imma. Għax naf li kien hemm ħafna sightings fi żmien il-gwerra tal-Foo Fighters, eżempju. Tiċċekkjanna daqsxejn kif jogħġbok Mirko tal-Korea. Ta' bażikament kien hemm UFO. Waqt battalja derda l-UFO law bdew jisparaw ta' kontra l-Amerikani tal-Korea insomma. Mbagħad mexa dal-UFO ma ġralu xejn, u mbagħad qabdu jisparaw l-Amerikani u ma ġralu xejn. Mbagħad kien hemm wieħed soldat spara bullet normali u semgħu clean u qabdu jisparaw kollha. Mbagħad il-UFO ġiesu naqa' distress. Mela. In May 1951. I see. American soldiers situated 60 miles north of Seoul, jew kif tinqara. 1951. Ma jekk tara il-maġġor parti tal-każijiet kollha huma kollha in-natura hija kollha l-istess. Il-UFOs dejjem għandhom l-istess karatteristiċi. U għalhekk dan huwa studju xjentifiku għax daw l-observi biżgħet tarhom fuq okkażjonijiet differenti u qed ikunu dejjem konsistenti. Il-karatteristiċi dejjem ikunu konsistenti. Inti għaliex il-UFO dejjem tkun formata disk. Għalfejn il-UFO dejjem kapaċi jimxi speeds enormi. Għax hija l-istess forma ta' teknoloġija. Taħt l-ilma. Taħt l-ilma, eżattament. Eżatt. Imma li xtaqt ngħidlek li eżempju da somehow tal-Korea ġiet f'distress dil-spaceship qabdet tewwobbilja l-emmura u hekk imbagħad jisa reġgħet ħadet il-power u kif ħadet il-power ma kinux effettivi l-bullets fuqha, anzi bħal speċi bdew jaqgħu lura. Okay. Mhux kien issa forma ta' force ta' force field. Eżatt. Ġifieri għalhekk ja tagħmel sens, eżatt. Jisu l-istess oġġett. Eżatt, il-karatteristiċi huma l-istess, eżatt. Xiena x'ngħidlek, x'nara jien fejn meta nara UFO, x'ngħidlek. Għax da ma jafx dar raġel. X'ngħidlek? Il-Blair. Mbagħad joħroġ James Fox jgħidlek in-NASA qalu dawk li kollhom il-Blair biss huma UFOs l-oħrajn mhumiex. X'tagħmel mbagħad tgħid il-lieba minn vindicated alla ili ngħid l-istess ħaġa żmien għax inti sekbad plastik ħoxna u mbuttajta ma tħallix dawk is-sinjali ripples. Eżatt. L-istess ħaġa tagħna. U dik il-Blair tiġi krejata, distortion jgħidu, distortion bil-gravity. Għax il-gravity jekk inti taqbad oġġett u għandu l-gravity madwaru mhux se taraħ ċar. Iġri jekk inti. Isu duħħan minn. Eżatt. U għalhekk il-5 observables vera nużhom għax il-Blair għalhekk tiġi. Il-Blair jgħid fil-5 observables. Il-4 jew 5 wieħed. Vera. Mela, distortion. Speed. No sound. Għandek l-waħda anti-gravity propulsion, transmedium capability, il-speed li they travel immense speeds, hypersonic velocity li jikissru l-space barrier u ma jiprodux sonic boom, u l-waħda hija l-Blair. Astja. Il-Blair. Lejda, għalla, għafmux nafajn. Hypersonic velocity hija l-aktar waħda li ma tagħmilx sens. Għax inti meta jkun hawn l-air show tisma' l-F-16 ir-dar jifqaħħa dar. Għaddi Sejd li kif jista' jkun. Hemm ajruplan qed jittravelja Mach 5 ġi 5 darbit iktar u ma jiprodux sonic boom. Impossibbli. Imma tiġri għax hija anti-gravity once again. Bl-anti-gravity dik hija possibbli. Ara nax teknoloġija għandhom. Diki. Kont ħansaqsik fuq tal-Brażil. Tal-Brażil. Waħda mill-każijiet l-iktar reċenti hija kienet f'Mejju ta' 1986 fil-kapitali tal-Brażil. U li kien ġara dik il-ġurnata kif bdiet l-istorja ta' qabel UFO fuq ir-radar m'għandhomx idea fejnu, m'għandhomx idea minn fejn jiġi, m'għandhomx idea x'inhuma l-intenzjonijiet tal-ajruplan li dik hija threat, by the way, hija threat enormi. So kien hemm din it-target fuq ir-radar u dakinhar stess l-Air Traffic Control Operators qed jaraw
l-aeroplan fuq ir-radar imet jarawh ukoll fuq ir-runway. Just a bright glow fuq ir-runway. U dal-aeroplan jibqa' jħavverja hemmhekk f'temp ta' siegħa dal-aeroplan jimmultiplika fi 8. Fuq ir-radar qed jaraw sa 8 oġġetti li ma jafux x'inhuma. F'dak il-perjodu tal-ħin kien hemm kaptan ta' aeroplan privat li kien tipprova jillendja, imma kien hemm ħafna aeroplani UFOs qed jibblukkaw ir-runway. Allura dan ma setax jillendja. Għamel nofsija jdur, tistennihom jara x'ħajjiġri, imma l-UFOs baqgħu hemmhekk. Prova jillendja darb'oħra u l-UFOs baqgħu hemmhekk. Imma sa problema ġdan il-persuna il-fuel huwa nieżel. Fejn minnhom qal ħanara x'inhuma daw, ħamur warahom. U saq lejhom, tar lejhom, u ra li id-dawl qed jidher mod jisparixxi u der f'mod ieħor, der f'post ieħor. U continuously qed jisparixxi minn mod u jidher mod ieħor, jisparixxi f'mod u jidher f'post ieħor. U din il-logħba damet xi nofsija għaddejja. U mbagħad fl-aħħar mill-aħħar daw id-dwar sparixxu u dan fl-aħħar seta' jillandja. Li ġara mbagħad l-istorja ma wafqitx hemm dan huwa ġast il-bidu. L-aircraft baqgħu fuq ir-radar jidhru. At this point kien hemm mijiet ta' nies li rawhom. U fl-10 l-armata marret full alert. Full alert bażikament li għandhom kwistjoni jridu jsolvuha. Allura they scrambled military jets, kien hemm xi 3 Mirage jets. U wieħed mill-pilots virtaw waqt li kienet etwir qed jara ballun dawl qudiemu. U dal-ballun dawl jibqa' qudiemu jibqa' hemmhekk. Iżid l-speed imma dawl jibqa' hemmhekk. Allura kull ħaġa li beda jagħmel il-pilot il-UFO beda jkupja. U b'xejn ma seta' jara x'inhi, b'xejn. Pilot f'ajruplan ieħor ra UFO fl-istess ħin u d-dawl tal-UFO beda jinbidel minn aħmar għal aħdar għal iswed għal abjad u jerġa' jibda. Kemm kienu viċin il-pilots? Met, not too far away, ġifieri. Soffrew xi tip ta' radiation jew. But tkompli l-istorja, tkompli l-istorja. F'kien minnhom pilot ġordaw wieħed mill-pilots waqt li kienet suq jara 13 l-ajruplan warajh. Daru madwaru, issa maġin qed issuq fighter jet. Qed tipprova tiġri wara UFO u f'kien minnhom tħares lejn ir-radar u tara li hemm 13 l-ajruplan madwarek. 7 fuq naħa u 6 fuq oħra. U dawn l-ajruplani baqgħu jiġru warajh u ma jafx jaqbad jagħmel. Li ġara wara sijat flajru ġa sparixxew. Imma l-armata Brażiljana timxi b'mod drastikament differenti mill-Amerikana. Fejn kif nafu l-Amerikana ma jieħdux pubblikament ma jieħdux is-suġġett b'mod serju, il-Brażiljana l-oppost ħadu dan il-fenomenu b'mod serju ħafna u qalu li isma' dawn ma kinux ajruplani tal-armata, ma kinux meteorites, ma kinux fenomenu naturali, dawn huma UFOs, m'għandniex idea x'inhuma. U il-pilots baqgħu jitkellmu fuq din l-esperjenza għal snin twal imma qatt ma rrapportaw mart ta' radjazzjoni u hekk sissa. U dak huwa wieħed mill-ħafna każijiet li jiena għax ħafna nies jgħidu isma' li UFOs m'għandhomx intenzjonijiet ħżiena, imma ħadd ma jafu dak il-fatt. Ħadd ma jafu dak il-fatt. U każijiet bħal dan u hemm ieħor tal-Iran fejn juru li dawn il-UFOs prattikament they are Ġafari. Eżatt, ta' ġafari. Dawn ma tafx x'inhuma l-intenzjonijiet tagħhom. Ma tafx x'inhuma l-intenzjonijiet tagħhom. Jekk inti oġġett ma tafx minn fejn ġej, ma tafx minn xi x'inhu magħmul u ma tafx x'inhi l-intenzjoni, ma tistax tassumi li għandhom intenzjonijiet tajbin. Ne, dik li dejjem ngħid jiena, ma mbagħad pereżempju hemm ta' kuntatti UFO Malta dejjem jgħidlu inti għax timmaġina li ħadana. Mhux nimmaġina, dil ħaġa hija stramba, sinister. Eżatt, 100%. Isna aħna timmorru naf qed naraw riserva tal-annimali.
Eżatt. Hija creepy l-ħaġa. Stanton Friedman hekk jgħid. U dal-qalli bqajt ngħidu jien, inti immaġna tmur f'żu. U qed tara l-annimali fil-habitat tagħhom, qed tosservhom, tista' tagħmel tittestja fuqhom avolja mhix etika l-ħaġa, imma inti taf x'inhu ma jagħmlu. U daw l-istess mod, daw jarawna bl-istess mod. Aħna m'għandniex kontroll hawnhekk. Bl-istess mod inti iż-zookeeper għandu l-kontroll sa ċertu punt. Sa ċertu punt. U daw l-istess mod. U għalhekk hija xi ħaġa pjuttost bażwija li tgħid dawn għandhom intenzjonijiet tajbin. Għax kif taf? M'għandekx idea. U hemm ħafna każijiet li juru li m'għandhomx neċessarjament intenzjonijiet tajbin. Bħal dan li semmejna tal-Brażil u Jien pereżempju tal-Iran. Ngħid li n-narrattiv pereżempju bħal tar-reliġjoni, ħanidħol fir-reliġjon ma nafx hekk tix tidħol hemmhekk, imma n-narrattiv hekk ishom qed jikkontrollawna dejjem kien hemm xi ostja xi profeta jgħidlek għax ikkomunikajt mal-Alla u dan u rridu nagħmlu hekk u jista' bħal meta inti titfal biża', allura inti dejjem ħażhom il-biża' tikkontrolla. Eżatt. Għalhekk ma naħsibx li dawn huma tajbin. Il-biża' tikkontrolla u l-ħaġa bħal mod meta nistgħu ngħidu li kull persuna hija persuna tajba fid-dinja. Ma lanqas nistgħu ngħidu li kull persuna hija ħażina lanqas. U għaliex għandna nużaw argument differenti għal dawn l-ispeċi. Għax dawn huma speċi minn dinja differenti, minn univers differenti. Jien naħseb li bl-mod li hemm nies tajbin u hemm nies ħażina bl-istess mod, naħseb hemm entitajiet li għandhom intenzjoni tajbin u hemm entitajiet li m'għandhomx. Jien ġieli nisma' xi ħadd minn daw ta' barra jitkellmu hekk u tismagħhom jgħidulek għax aħna jisna nemmel għalihom. Ma naħsibx. Ħanejlek għaxiex għax hemm livelli. Jiena nrabbi l-annimali sewwa, meta inti tikkomunika eżempju ma' kelb ħatiħu feedback mod. U ma jkattu komunika ma' nemla, ħatiħu feedback differenti. Ġifieri ma jien għandi l-pakkagalli minn li ħatejlu jirrepeti jitkellem intelligenti. Jitgħallem. Jien taf kif naraħ dan il-fenomenu. Dal-fenomenu jiena naraħ. Immaġina għax ħafna jgħidu li ma kif temmen fihom l-aljeni qatt ma kkomunikaw. U nidilhom okej ħantikom dal-eżempju. Jiena nimmaġina qiegħed issuq barra minn Malta ovvjament, għax dal-Malta ma jorġi tal-eżempju. U inti qed tara naċċ barra. ħatuqaf il-karozza biex tkellimhom? Le, għax mhux ħajfmuk. Laqqas biss ħadd tażżarda ġast tosservhom, tgħidu Jafni. Le, jien personalment naqaf żgur ġifieri, imma l-idea ġenerali li persuna mhux se jqaf jikkomunika li ma xi ħadd li ma jistax jikkomunika lura. U jien dal-fenomenu raħ bl-istess mod. Jekk hemm entità iktar intelligenti, iktar sofistikata, għaliex għandha tieqaf tkellimna. Stanton Friedman kien jgħid li huma din hawnhekk għar-raġunijiet tagħhom mhux għar-raġunijiet tagħna. M'għandhomx għaliex jispjegaw ruħhom għalina u bl-istess mod għandna nifhmuha. Din ħaġa stramba pereżempju meta nismalthom dalhom jitkellem fuq allat li jgħiru ġlied u affarijiet oħra fuq tal-Griegi u hekk. Jitfalli naqra kif naqbad ngħidlek. Imbagħad tibda taħseb tgħid astjavjera minn għal daw kienu jiġġieldu għalina allura f'dak iż-żmien tal-Griegi u tal-Hindu. Ġifri daw u tal-Eġittu daw kienu jiġġieldu għalina. U fir-realtà meta qed nidħlu fis-suġġett tal-consciousness. U il-consciousness hija importanti kbir tal-fenomenu. Għax il-kuxjenza hija importanti daqs il-ġisem fisiku. U dal-fenomenu huwa bl-istess mod li aħna ma nistgħux nħarsu lejn it-teknoloġija biss, imma xi jfisser għalina li dan il-fenomenu jeżisti. Nitkun fuq ir-reliġjon, aħna nittrabbu maġġor parti tal-Maltin huma nsara jmur quddies u titgħallem fil-Genesis jgħidu li l-bniedem huwa l-iktar bniedem huwa l-iktar annimal ta' superjorità. Hekk hemm miktub fil-Genesi. Allura xi tfisser għalina meta ħanirrealizzaw li aħna maħniex l-annimal superjur fid-dinja? Xi tfisser xi tfisser b'mod ontoloġiku xi tfisser? Alla, xi jidħol Alla allura hawnhekk.
Allora, dawn l-mistoqsijiet huma mistoqsijiet importanti li ħanna bżonn insaqsu. Are we an experiment? Eżatt, diki. Mela, TikTok VFA 41. L-F-18s. Eżattament. Il-TikTok UFOs probabli s-semmija tiegħek li interessati fil-fenomenu raw dan il-video li ġi released 2017. Dan il-video jekk ma rajtuħ xmur fuq YouTube ikdbu TikTok UFO u taraw dan il-footage. Dan il-footage huwa l-ewwel footage declassified mill-military, mill-Armata Amerikana. Bażikament dan il-footage kull huwa xi minuta twil, minuta biss. Xi 40 sekonda xi ħaġa. Imma b'dawn l-40 sekonda huma mind-blowing għall-aħħar. Jekk nibdew daqsxejn mill-bidu tal-encounter, dan il-TikTok UFO kien f'Novembru ta' 2004. Kif fl-ister ta' qabel similarly kien hemm ammont kbir ta' UFOs fuq ir-radar. Aħna nitkellmu fuq il-USS Louisville Nimitz. Ġiri viċin San Diego, viċin San Diego, essentially, off the coast of San Diego, l-Amerika. U essentially kien hemm dan l-aircraft carrier, USS Louisville, u on-board is-sonar team bdew jaraw li fuq it-target ħaf ammont kbir ta' unidentified targets. Issa, dawn l-unidentified targets mhux għal-ġurnata jumej biss rawhom imma għal-ġimgħat. U li ġara fl-14 ta' Novembru kienet jagħmlu exercise l-armata kif jagħmlu frekwentament u fuq wieħed mill-jets kien hemm Commander Fravor u Lieutenant Jim Slate. Issa dawn huma Top Gun fil-verament l-awards tagħhom huma Top Gun. Jim Slate ma tantx jidher fix-xena. Le ma tantx jidher fix-xena iktar Fravor jidher fix-xena. U Alex Dietrich issa. Eżatt. Imma Fravor, he is Top Gun, ġifieri, għandu l-aktar esperjenza, għandu awards kemm trid. Iġri dan huwa esperjenzat, jaf x'inhu jagħmel u jaf x'inhu jara. So li kienet jiġri fil-ġurnata dawn kienet jagħmlu military exercise u f'ċertu punt irċevu telefonata Fravor u Slate li isma' l-exercise waqaf target. It's a real life target, it's not an exercise. Irġi dawn wafqu l-exercise u il-radar ta' Fravor raw blip, just blip. Allura Fravor ovvjament tar speed ta' Super Hornet, speed kbir enormi, u ħares l-isfel ura isu churning water jgħidu bl-Ingliż. Bil-Malti meta taqbes fl-ilma jkun hemm l-ilma jsu abjad, ma nafx eżattament it-terminu. Eżatt. Dak it-tip li jisu u dan ħaseb li waqa' xi ajruplan. U l-area kienet kbira daqs kieku waqa' xi Boeing. U fuq ir-radar der li l-aircraft qiegħda f'dak il-pożizzjoni, ġri it-TikTok daħlet taħt l-ilma. F'dak il-mument is-sonar team kien hemm submarin. Irreġistraw li daħal target taħt l-ilma u beda jitir twice as fast as the Navy's fastest submarine. Twice as fast. Ġifiri dan l-aeroplan kienet jitir, niżel taħt il-bahar u beda jitrevilja darbtej iktar veloċità mill-aħjar submarine qatt kellhom l-armata. Imma insomma għaddiet f'sew sekondi Fravor taħares l-isfel u fim minnhom jara din it-TikTok tola l-fuq. Issa ħafna msemmi jgħidu għal xettejdu TikTok, għax din letteralment tidher isa TikTok tal-ħelu li niklu ta' fint cylinder mingħajr ġwienaħ, mingħajr exhaust, mingħajr xejn. Hemm ritratti qabel ta' TikTok. Minn pilot Taljan. Ma naf ta' Taljan ma nafiex. Ejja, 1960s. I see. Jew qabel, issa ngħidu l-Mirko. So Fravor ħares il-fuq ura din it-TikTok tola mill-ilma. U Fravor ovvjament għal ħanara xini u beda jittir waraja. Problema jeli kif semmejna l-ewwel tal-Brażil, kull pass li beda jagħmel Fravor, it-TikTok bdiet timitaħ. Allura b'xejn ma seta jara fejni.
fi minnhom għamel nosedive niżel u speedja totali. U f'dak il-moment it-TikTok xamlet sparixxiet. Tant kemm traveljat b'speed enormi li sparixxiet. Ovvjament Fravors u m'għandux idea x'ġara. Allura l-eżerċizzju f'moħħu spiċċa. Ma le ma spiċċa xejn. Waqt li kienu se qed isuqu lura lejn ir-rendezvous point, issa rendezvous point huwa bażikament punt fejn inti tiftijem fejn wara l-eżerċizzju ħaniltaqgħu hemmhekk. Bdew isuqu l-hemmhekk li kien xi pjuttost it was quite far away, it was several miles away. Irċeva telefonata Fravor u qalulu bir-radio li isma' dik il-UFO li bdejt inti tiġri warajha qiegħda hemmhekk. Issa, jekk nużaw il-formula tal-physics, speed equals distance over time, din il-fenomenu TikTok traveljat speed impossibly. Impossibbli, Il-kelma impossibbli, għax kieku ġisem uman jitravelja dak l-speed jiġi isu paste. Mhux dik biss. L-oġġett li jittravelja dak l-speed kollu jrid tkun tant kemm irid tkun b'saħħtu. Eżatt. Jiżżarma. Eżatt. Issa ħafna nies jgħidu forsi kienet xi forma ta' drone, imma le ma tistax tkun forma ta' drone għax din kellha teknoloġija li ħafna mill-liġijiet tal-physics u tal-aerodynamics ma bdietx tissegwihom, at all. Ġifieri inti kif jista' jkun għandek oġġett li kapaċi itir fl-arja u kapaċi jtir taħt l-ilma. Impossibbli. Kif hija possibbli li oġġett ħajtravelja iktar mill-speed of sound ma jipproduċiex sonic boom. Hija impossibbli. Imma dik ma l-inċident ma waqafx hemmhekk. Dakinhar stess, wieħed mit-tim tas-sonar, Gary Vuris, il-technician, qal jgħid insomma li dakinhar stess il-landi helikopter fuq il-aircraft carrier u ħadulhom il-komunikazzjni kollha. Da Gary ħareġ dokumentarju dal-aħħar Ether in the Sky. Eżatt. U jitkellem fuq ħafna dan l-inċident għax dan kien l-inċident li biddillu femtu. Ġifieri ġew xi nies tal-military u ħadulhom il-komunikazzjoni, ħadulhom ir-radar sightings, ir-radar recordings kollha, ħadulhom assolutament kollox. Ġifieri jien min ma jemminx fil-fenomenu dejjem ngħidulhom araw dan il-video ta' TikTok. U once again just kemm tmur fuq YouTube tikteb TikTok UFO, il-kumpanija ta' Tom DeLonge kienet ħarġet dan To The Stars Academy. Daw ħadd mill-tlet videos, ġumbat ħarġu ġiex videos oħra. GoFast. Il-GoFast u l-Gimbal. Il-Gimbal wieħed eċċezzjonali dak il-video wkoll. Imma dan il-fenomenu kien dan l-inċident ta' TikTok huwa tista' tgħid l-iktar inċident signifikanti li għandna fl-istorja s'issa. U Kevin Day taf dwaru li kien għax Kevin Day kien insista li jinvestigaw daw il-fenomeni li kienet jaraw fuq ir-radar. Taf li kien raħħom hekk jiġifieri wkoll. Impressjonanti. U l-ħaġa li qabel iż-żmien kienu jgħidu jekk il-UFOs vera jeżistu, kif qatt ma qbadnihom fuq il-kamera. Nerġa' qbadnihom fuq il-kamera. Jgħidu jekk il-UFOs vera jeżistu kif ma jgħidux fuq ir-radar. Qbadnihom fuq ir-radar. Sa x'evidenza hemm bżonn iktar. X'ismu qal? Kellu eye visual ukoll. Eżatt, radar visual, eżatt, tkun radar u viżwali wkoll. Ġifieri impressjonanti. Ħafna. Taħseb li l-qudiem ħajħorġu iktar affarijiet? Videos definitely, aħna minn kull ftit xhur qed naraw li toħorġu videos frekwentament. Għamlux ħareġ wieħed Jeremy Corbell fejn bħala pajjiż Iraq jew Baghdad kien. Baghdad tara. Active conflict zone kien. U dan huwa cigar shape li taraħ tup u jisparixxi. U ħarġu ieħor tal-ballum. Mosul, eżatt. Li, u dik hemm mistoqsija importanti li għaliex ħafna mill-UFOs qed narawhom fuq bases militari. Għaliex ħafna mill-UFOs qed narawhom fuq military conflict zones. Il-ħaġa hija li dawn huma interessati ħafna
naħseb ma nafx li huma qed jagħmlu military procedure ħanin li kajxix qed jaraw x'capabilities għandna aħna. Sawa. Jevalwaw is-sitwazzjoni men, jibatu naqri żgħar. Ħadd ma jweġġa men, forsi tlifna xi ħaġa, imma xorta maħna tant kemm aħna moħħ żgħir li ma nistgħux nagħmlu nirreplikaw dan. Ġifieri daw jisom qed iwittu triq kif naraħħa jiena issa ma naf ta' imma da ġest il-ħsieb tiegħi. Iwittu triq għal ta' warajhom. Jiena naħseb li dan huwa li huma qed josservawna. Fil-ktib hemm chapter fejn nuri fejn il-UFOs they were interfering ma' nuclear missiles. Ġifieri f'chapter wieħed minnhom hemm fatt li juri li kien hemm 50 nuclear missile, ballistic missiles, and they were all deactivated. U ftit ta' sekondi qabel kien hemm UFO tiddur fuqhom. L-istess ġara r-Russja. Eżatt. U hemm Nduru kol il-chapter ta' Robert Salas. Robert Salas kien wieħed li jaħdem fl-Air Force Base ta' Launch Control Commander. Eżatt. U dan bażikament għalli f'ġurnata minnhom kienet tiġri fil-kontament li dak kien in-charge tal-missiles kollha. U f'ġurnata minnhom beda jara UFO ħamra iddur fuq il-Air Force Base. Ma mhux fuq speċifikament fejn kienu qed iżommu n-nuclear missiles. U ftit ta' sekondi wara, il-missiles kollha ġew deactivated. Issa, ħadd m'għandu aċċess biex jagħmilhom deactivated. Allura mistoqsija hi għaliex qed josservawna. Dik tħall deep fiha. Kont ġieli kellimt ir-Richard Doughty. I see. Fuq għax dak kien hemm dik il-biċċa xogħol ta' Madonna x'kien jismu li kiteb Behold a Pale White Horse. Lalla. X'ismu bħalissa? U mbagħad kienu qalu li beda jiffid jaħdis information Rick Doughty. U Rick Doughty semmi li kienu sabu xi prints. Istra. Meta issa ma nafx jekkux vera. Ara Robert Salas ma jsemmijiex dik. Ġifieri ma nafx jekkux bullshit jew le. Imma hemm storja ma nafx jekk smajta ta' Robert Jacobs. Nafx minnu. Dak li kien il-fotografu u l-filmografu tal-da. Ta' li kienu jisparaw il-ballistic missiles. I see. U kienu qed jitrekkjaw missila. U fħim minnhom der UFO jispara jisu laser, jidur mal-missila, jispara laser ieħor, joħroġ il-UFO mill-frame u l-missila taqbad id-dur. Istra. Hemm interview. U kien ma kienx hemm dana u NDA fuqha. I see. U qal li l-NDA idum 30 sena s-soltu. Eżatt. U kien ħareġ open wara 30 sena u teċ kemm kien għala shit fuqha. Istra. Jekk ifittxuha jsibuha. Interview tiegħu. Ma konx taf bijani. Le. Bħal dik ta' Finland men li għandek fil-ktieb eċċezzjonali. Ma ssibx informazzjoni. Xejn ma ssib. U kif ġibt ġib l-informazzjoni ta' Finland? Ifhem, fil-ksib ma tantx hija waħda minn dawk il-każijiet li l-informazzjoni hija vera brief. Brief ħafna. U ir-raġuni hija li l-każ huwa reċenti. Millux ħafna, eżatt. Bl-istess mod hemm każ li sar l-Irlanda 2018. L-Irlanda wkoll. U ma tantx hemm informazzjoni fuq għal-ħaġa. U għax int ovvjament meta ħafna mill-UFO sightings huma classified. U jekk xaġa hija classified mhux ħassib informazzjoni fuqha. Irdu jgħaddu tul ammont ta' żmien biex inti jirnexxilek issib informazzjoni. Ħafna mikteb jiena ġibta bil-Freedom of Information Act u għax ir-raġuni li ġibta din l-informazzjoni x'ħafna mill-każijiet saru ammont ta' tlabt xi Freedom Information. Iva qatt ma kelli risposta waħda lura. Interessanti, jien nibgħatilhom il-politiċi li qed jarawni hemmhekk, hemm minnhom jafu tkellimna u ma jwiġbux lura. Laqqas tweġiba. U jina li l-ironija u Malta li jkollok ħafna nis li minn wara jkellmuk. Eżempju, kien hemm min jaħdem fl-armata fl-air traffic control li qalu li isma' aħna naraw ta'. Imma meta tiġi biex tibgħat xi ħaġa uffiċjali, radio silence. Ma jkellmux minn diffiċli. Tabu kbira. Issa jien naf jew iżommu kontroll fuq kien naf il-narrattiv tal-istorja. Sa ċertu punt nifhemha x'jekk inti għandek ajruplan, ma tafx minn fejn ġej, ma tafx intenzjonijiet għandu, ix ħataqbad tgħidlu l-pubbliku. Ħatgħidlu li jisma'
hemm xi ħaġa fl-arja ma nafux x'inhi imma iktar avvanzata minna. Ma knowing il-Maltin, joqdu jitnejku jibelaw f'salma. Eżatt, kont b'bazz enormi. Ċajta kbira. Eżatt, b'bazz enormi. Kieku nibdew naraw nies bil-kartellu li żgur. Eżatt, x'imkien. b'bazz enormi. Imma ħaġa li sa ċertu punt nifhem għaliex hemm l-informazzjoni hija limitata ħafna tax ma tistax turi kollox għax insa frattant ma tafx minn fejn huma daw l-affarijiet, ma tafx minn fejn ġejjin, imma li ddejjaqni hija li nippretendu li l-fenomenu ma jeżistix hawn Malta, li hija gidba totali għax il-fenomenu jeżisti hawn Malta, nafu li jeżisti, ġast ħadd ma jrid jgħid uffiċjalment li jeżisti. Kieku jkun hemm jien naf studju xjentifiku bis-sens fuq dal-fenomenu minn tejn ħafna l-kulħadd u forsi naf tirrispondi għal xi mistoqsijiet l-emmula. Naqbel 100%, imma jekk hawn studji barra minn Malta li juru black and white li l-fenomenu jeżisti, Malta mhijiex it's not an exception. Il-fenomenu jeżisti hawnhekk, jekk aħna naraw daw id-dwar kullimkien madwar id-dinja, Malta narawhom ukoll. Imma hija kwistjoni fejn mhux qed nieħduh bis-serjetà ħafna u ħadd ma tjaqsam l-informazzjoni bejn xulxin. Mhux m'hemmx open for communication hija żilġ hija zero. Għax Franza jinvestigawhom. Sqalli jinvestigawhom, l-Italja jinvestigawhom. Il-Greċja wkoll issa. L-iktar ħaġa hija di li hawn ħafna nies li jien wara li ppubblikajt il-ktieb l-iktar ħaġa li ħadd gost biha li ħafna nies jiġu jkellmuni biex jaqsmu l-esperjenza tagħhom fuq il-fenomenu u vera ħadd gost nisma' l-istejjer tagħhom. Imma fost dawn nies kien hemm nies li jaħdmu fil-qasam tal-militari u air traffic control whatever. Jiġifieri naf li dan il-fenomenu jeżisti hawn Malta, naf. Imma uffiċjalment ħadd ma jrid jitkellem. Imma naf li jeżisti. Għax hawn minn esperjenza ħafer sendu qed jiġi jgħidli. You know? Ġifiri, mux kustjoni ta' Malta ma jeżistix. Għandek l-ikbar testimonjanza fuq biografija, man. Eżatt. Tal-qassi se tjejlek, xemx id-dur, xemx ma ddurx, man. Xemx ma ddurx. Ġifiri. Jow l-aktar ħaġa mistoqsija li jekk il-UFOs jeżisti għalli xisiru fuq l-Amerika biss. Mux vera. Kullum kien. Il-kustjoni hija li tfittxa l-informazzjoni u l-informazzjoni tfittxa ħassiba. Fit-2019 kien hemm video s-serfisja Timbuktu il-Mali. Sawa. Daw, l-Afrikani qed jiġbdu l-video men ta' UFO qiegħed fil-baxx u l-oħrajn wadbu l-ġebel. Istra. Ma sibtu iżjed. Si prova sibu men. Inti smajt beta ta' Zimbabwe? Ta' Zimbabwe mela, tal-94. Tal-94, dik għandu fil-ktib li jmiss, impressjonanti, Kellim tal-militrim. Le. Waħda mill-esperienza. All right, il-footage taħħa pala tifla, ma għatma kienet pala adulta. Minn hemm iżjed, x'ninsihom l-ismijiet. Hemm dokumentarju eċċezzjonali fuq ta' James Fox. U ħareġ ieħor issa fuq biss imma. Aha. Ija, ma nafx hekk ħareġ. U James Fox just ikkaverja segment. I see. Għax kien hemm ieħor xtara rights tal-BBC u hekk. U James Fox dana għamel The Phenomenon, dokumentarju kien vera interessanti. U bħal speċissa ħareġ wieħed sħiħ fuq dak u fuq tal-Awstralja meta niżlu l-Awstralja wkoll. Ġifieri impressjonanti daw l-affarijiet. U jiena għalhekk din nerġa' nirrepetiha. Il-fenomenu hawn Malta jeżisti. Imma ma tantx hawn minnu open li jitkellem b'mod uffiċjali. U wara kunti jgħidulek u jibgħatu l-ammula, imma uffiċjalment. Imma billi ħaġa ma inti billi titfa' l-affarijiet taħt it-tabit ma jfissirx ma jeżistux. Tieħu azzjoni, għax inkella dejjem tiġma taħt it-tafif. Eżatt, ħajntela. Ġifieri, tibda tiġi tumbat. Jena, di li per eżempju nistieden politiċi, assisin u affarijiet oħra ma jiġux men, jena li ma jiġux. Letdown kbira, għax mhux qed taqsam l-opinjoni. Tax ħaġa dinija dan huwa disservice, għax il-politiċi qegħdin jitħallsu bit-taxxa tagħna. Viċin il-poplu. Viċin il-post. U jitħallsu bit-taxxa tagħna u aħna għandna dritt bħala pubbliku nkunu nafu kif il-gvern qed jaffaċċa din it-teddida. Għax din hija teddida fuq
din hija teddida nazzjonali għas-security tagħna. Jew nkella jinnaf jevitaw is-sitwazzjoni. U l-Amerika kienu jagħmlu missa wasal punt fejn congressional hearings u kim nagħla kien għaddijaw Rubio Mela x'inhu? u Gillibrand. Mela. X'kieku naħseb u Herrid. Mela. Għax kieku ma kienx Herrid, ma kienx ikun hemm skin walker range. Eżatt. Staqt insaqsik ukoll. Jekk taħsibx il-fenomenu tal-UFOs għandu x'jaqsam mal-paranormal. Tricky. Jekk tara d-definizzjoni ta' xi tfisser paranormali hija xi ħaġa li ma tistax tispjega bix-xjenza konvenzjonali. So something you cannot explain with conventional science. Dak huwa kull ħaġa li toqgħod li ma taqax taħt dik il-bracket tiġi paranormali. Jiġifieri aħna eżempju leħirsa nistgħu nifhmuhom b'mod xjentifiku le. Allura l-UFOs dal-aħħar nistgħu nispjegawh bix-xjenza. Qabel ma stajniex nispjegawh bix-xjenza għax ma kenniex dik l-informazzjoni. Illum il-ġurnata ma jqax taħt paranormali. Qabel hemm aspetti tal-fenomenu li ma nifhmux b'mod xjentifiku u dawk l-aspetti jaqgħu taħt il-paranormal. Imma għal maġġor parti nara li l-UFOs għandna biżejjed informazzjoni fejn mhux neċessarjament jaqa' taħt il-paranormal. Imma meta nsaqsu minn fejn jiġu daw l-aeroplani, dik hija paranormali għax ma nistgħux nifhmuha. U naħseb li m'aħniex ħanifhmuha. Dan il-fenomenu huwa wisq kumpless biex aħna bħala umani nifhmuh. Taħseb li hija wisq sempliċi li ġej minn pjaneta oħra? Naħseb li nkunu vagi wisq jekk ngħidu pjaneta oħra, għax jiena naħseb irdu nħarsu l-isfel daqskemm irdu nħarsu l-fuq. Ġi meta ngħidu pjaneta oħra tista' tiġi minn illum niffollowjaw il-terminoloġu ta' multiverse fejn hawn univers. So minn universi differenti. Imma il-ħaġa il-fenomenu tant kemm huwa kumpless li ma nistgħux ngħidu dan huwa l-answer. That's it. It's not like that. It's not as simple. Jista' jkun qed naraw shadows from a different dimension. Interdimensionality, eżatt, dak huwa hija ipotezi oħra ta' xi se jkunu dawn l-affarijiet. Jien iktar nil-linja. Nil-linja l-hemm, eżatt, għax il-frekwenzi. Kont huwa tunja tal-frekwenza speċifika. Interessanti, għadi, mind-blowing. Għanna namlu interview l-physicist, meta jkun jistaw, dejjem. Forsi nesploraw naqa d-situazzjoni u koll. Imma rigward da kien hemm ktieb pereżempju UFOs fuq il-Gżejjer Maltin ma nafx jekk rajtux. Ma saċ insib minn fejn ġibu. Issa nsellifulok. Dak iż-żmien kien tajjeb menna dak iż-żmien. Għal dak iż-żmien eżatt. Jiġifieri u hemm esperjenzi tal-Maltin. Hemm esperjenzi tas-68 l-iktar darba li dderu UFOs hawn Malta u kien hemm mar oħra li esperjenzat xi encounter, xi tip ta' encounter ukoll. Jiġifieri il-fenomenu jeżisti hawn Malta. Jeżisti kullimkien. Jeżisti kullimkien. Hija il-problema hawn Malta li m'hawnx min b'mod jekk tara l-Amerika ħafna nies uffiċjali li ħajitkellmu fuq openly, hawn Malta m'hawnx. Għax Malta dejjem mit-sena lura, ta' fint. X'taħseb rigward bħal cryptids minn? Taħseb li għandhom x'jaqsmu l-cryptids? Jew jien onestament ikunu outlandish iżejjed. Jien onestament niffollowja ix-xjenza u d-data, ġifieri m'għandix biżejjed informazzjoni biex ikolli opinjoni fuqhom. Il-cryptids qed ngħidlek jiġifieri għal dawk ta' skinwalker. Eżatt. Għax ma nafx biżejjed biex ikolli opinjoni valida fuqhom speċi ta'. Għax tara pereżempju tisma' stejjer fil-Middle East, tisma' stejjer. Kull eżatt. Ikunu similar. U bħal speċi mbagħad tibda tismaħħa issa modern day minn daw li għamlu studju ta' 22 miljun fuq range. Eżatt. Mbagħad jgħidulek li raw il-cryptids hija naqa' odd. U ħafna, sinister ħafna, biżgħar. Anke pereżempju l-ispjegazzjonijiet li jagħtu li tajt inti fil-ktieb. Kollox odd men. Il-ħaġa li għall-ammont
għal numru twil ta' snin il-gvern dejjem kienet juża l-istess spjegazzjonijiet jew li kienet balloon, weather balloon, jew inkella li kienet natural phenomena bħal meteorites, whatever, temperature inversion. Jew inkella just delusion li mhux vera kienet hemmhekk. Imma issa wasalna f'punt fejn il-gvern Amerikan qed jgħid isma' daw jeżistu ma nafux x'inhuma. U għalhekk fl-aħħar parti tal-ktieb indur dawn il-proġetti bħal Project Blue Book, Project Sign u Grudge, għax dawn il-proġetti kollha juru kemm il-gvern Amerikan avvolja studjah il-fenomenu fl-istess ħin ma tax informazzjoni valida, spjegazzjoni valida ta' x'inhuma. You know? Għalhekk il-conclusion qatt ma kienet tagħmel sens sa ċertu punt. X'taħseb xtaqt insaqsik dwar Bob Lazar? Bob Lazar jaf tawis informazzjoni valida biex m'għandux raġun. Li dan minn 1980s jiru jgħid l-istess storja u l-istess storja dejn u dejjem qed turi li għandu raġun. L-istorja tiegħu ħandura fid-dettall fit-tieni ktieb li ħereġ dalwaqt. Imma Bob Lazar ta' informazzjoni li għal dak iż-żmien ma kienx teżisti. Element 115. Dak iż-żmien ħadd ma kien jaf x'inhu. U f-2017 rajna li actually jeżisti, mhux 2017. 2014. Sabu li element 115 vera jeżisti u issa jgħid fuq il-periodic table. Imma l-brief second. Il-brief second, imma still jeżisti. Diffiċli biex jisibu stabbli. Bob Lazar qal li f'ċertu ġurnata, f'ċertu ħin, dawn l-aircraft li kien jaħdem fuqhom itiru fuq Papoose Lake fejn kien jaħdemu. Allura x'għamel? F'tliet okkażjonijiet ġabar grupp ta' ħbieb u marru għadu jarawhom. Kieku dan mhux vera kien jaħdem hemm, kieku mhux vera kien jaħdem fuq dawn l-aircraft, kif kien jafa din l-informazzjoni? Ma tagħmilx jekk ma kienx jaħdem hemm coincidence enormi. Il-problema Bob Lazar il-background. Jisom ma mar skola u hekk. Jekk jgħidu, ma George Knapp għandu l-informazzjoni li tgħid li juri mar skola, mar l-MIT. Imma ovvjament jekk inti għandek persuna li kien jaħdem miegħek fil-gvern, kellu NDA firmata u dan ħareġ jitkellem openly. L-ewwel tattika li kieku jien personalment nagħmel li hija li dan il-persuna waqgħu redikolu u li kull ħaġa li jgħid m'għandux xi ħaġa biex jippruvja. Allura, records can be deleted anytime. Records can be removed anytime. Imma di tal-iskola li kien għamel George Knapp hija li sab gazzetti qodma tal-iskola u fejn juru li Bob Lazar kien actually jattendi l-iskola li kien jattendi. Għax ħafna nies jużaw dik l-ispjegazzjoni għax kienet jigdeb. Freeman. Le, mhux qed jigdeb. Freeman kien hekk fuq. Eżatt. Fuq dik il-biċċa xogħol. Ifhem l-unika ħaġa li kien qalna affarijiet outlandish ukoll pereżempju li kien hemm xi alien xi żmien minnhom kien beda jgħid li kien hemm xi alien ġol bażi. Kien sema xi storja. Jiena li nafa li kien għaddej u kien hemm bib magħluq u għal xi split second ħares ura xi forma. Xi forma. U kellu xi dokumenti li juru li kellhom aċċess għal xi ġisem imma qatt ma kellu aċċess dirett għall-ebda ġisma. U qed nitkellmu fuq l-ġisma ħafna nies jaħsbu li il-gvern f'Roswell kellu recovered ġisma. Dik mhux vera. I mean, that is part of the folklore. M'hemmx evidenza għaliha. Di interessanti. Taf xiex Roswell kien hemm wieħed ir-ranger meta sabhom sab riħa qawwija tinti. Sawa. Issa fl-istorja ta' Virginia l-istess riħa li diskrivju tal-Brażil. Imma jekk ara, ta' Roswell hija xejn komplessa. Ħafna moving parts. Għax Roswell hija l-istorja li splodiet il-UFO phenomenon. Aħna nafu bil-UFOs minħabba Roswell. Kont isemmi Roswell, Roswell huwa famuż, l-iktar wieħed famuż. L-aktar wieħed famuż. Imma li ġara l-każ huwa vera sempliċi imma kumpless fl-istess ħin. Sempliċi għax id-dettalji fattwali huma
crystal clear, imma fatwali. Mbagħad huwa daqsxejn komplessa għax ma' żmien l-istorja dejjem qed tikber. Allura wasalt punt fejn kont qed insaqsi x'inhuma l-fatti u x'mhumiex il-fatti. U l-fatti huma biss li ċertu Brazil, dik kien rancher, sab materjal jekk nimxu daqsxejn lura fil-ħin, dik il-ġimgħa kien hemm rapporti li kien hemm UFO fl-area f'Roswell, New Mexico. U fil-ranch ta' Brazil kien normali ħafna li jsib weather balloons imwaqqijajn, kienet normali ħafna. Però fil-bidu ta' Lulju sab ċertu materjal li ma kienx simili ta' weather balloon. U dakinhar stess kien sema li kienet waqgħet UFO. Allura dan għamel 1+1 u qal isma' jista' jkun li dinja l-UFO li waqgħet. Allura mmar għand ix-sheriff, il-local sheriff u taħ il-materjal. Dakinhar stess ċemplu l-Air Force Base ta' Air Patterson minarija 509. U insomma ġew u ħaduhom bażikament, ħaduhom materjal. Fl-ebda punt Brazil ma semma iċsma. U kieku kien hemm iċsma huwa kien ħajkun l-ewwel persuna li kien sabhom, skemma sabhom x'saħħat qablu. U l-materjal kien isu simili ħafna ta' aluminium, ta' tinfoil li nsibu fil-ċina, però kull darba li tafġu jerġa' jiġi memory material. Eżatt, jerġa' jiġi fil-pożizzjoni oriġinali. Pruvaj ħarqu, pruvaj qattaw, ma jitqattax u ma kienx inħaraq lanqas. Dak ġisi Marcel. Dak Marcel li ġabar il-materjal. Marcel li kien jaħdem mal-Air Force. Il-509 bomber. Ma eżattament mar id-dar, mar ir-ranch ta' Brazil u ħaddu l-materjal kollu. U prova jaħarqu jittieħu. U xejn ma kien ġara. Il-problema hija di li dakinhar stess li Brazil tal-materjal tal-flying disc, l-armata ħarġet statement li USAF is in possession of a flying disc. U il-headlines ta' Roswell tista' tara llum il-ġurnata semmija mor fuq Google, arawa l-headlines juru li il-Gvern Amerikan is in possession of a flying disc. Issa dik kienet l-ewwel darba fl-istorja umana li gvern ammetta li għandu materjal extraterrestrial. Però l-istorja ovvjament ma f'itxem għadda ftit ta' sigħat u l-gvern beda jirċievi ammont kbir ta' telefonati. Mistoqsijiet tipo x'ġifieri għandek. Ta' fint. U l-istorja hemmhekk inbidlet ftit tal-ħin wara ħarġu statement ieħor fejn qalu li din kienet weather balloon. Issa dak iż-żmien kien hemm Project Mogul. Project Mogul hija li inti tella weather balloon biex jaraw tiġbor id-data. Data fuq l-atomic bombs li jisplodu il-neighboring. Il-neighbor, eżatt. Però jekk inti tqabbel il-materjal ta' Project Mogul differenti ħafna milli dak li ddeskriva Brazil. Ma tagħmilx sens. Ma tagħmilx sens. Allura mistoqsija kbira hija x'ġara eżattament dik il-ġurnata. U l-impart hija fabbrika li mhux vera. Għax imbagħad hemm l-idea li mal-materjal ġabru erba' aljeni, imma m'hemmx fatti li juru dan. Il-ħaġa li komplessa, għax hemm min jgħidlek li kien hemm second crash site. Eżatt. Sawa? Eżatt. Allora ti x'taqbad temmen? Eżatt, ara, eżempju Stanton Friedman jemmen li kien hemm ġisma, jien personalment nemmen il-fatti. U l-fatti li għandna ma jikkaverjawx dik se jista' jkun hemm second crash site u ħadd speċ ta' hemmhekk kienu l-ġisma. Jista' jkun imma jien personalment nippreferi nsegwi fejn id-data xjentifika u nemmen lilha għax hemmhekk dawk huma l-fatti. Imma anke jekk inħarsu lejn id-dettalji fatwali biss, xorta juru li din l-aircraft ma kienitx weather balloon. Not even close. Għax kien hemm ħafna stejjer, kien hemm stejjer li Starlin but ma nafx jekk kont ħalt ħafna fiha di. But she mutated, mutated. Kien hemm teorija oħra li kienet aircraft tan-Nazis. Tan-Nazis. Li tagħmel u li l-aljeni kienu ta' kien jesperimenta fuqhom Mengele.
Letteralment. Huma dawn il-mistoqsijiet li ġaluni niktab dan l-ktieb, onestament. Għax irrid nara x'inhu huma l-fatti. Il-fatti, eżatt. U x'inhu huma stejjer. Allura dik li nagħmilha ċara li kull dettalji f'dak il-ktieb huwa fatwali. Qabel Roswell kien hemm żewġ crash sites oħra. Tal-Aurora. Tal-Aurora u kien hemm ta' Trinity. Trinity ma tantix. Tal-ktieb li kiteb Jacques Vallée l-aħħar The Best Kept Secret. I see. Ma nafx jekk tafx dwar. Le, tal-Aurora naf. Tal-Aurora interessanti. Dik 1809 xaġa kienet. Dik indura fil-ktib ukoll, dik taf li ddifnuh kienu l-ġisem. Mela ġif ddifnuha. U għamlu funeral. funeral. U snin wara marru bil-metal detectors għax huma ddifnuh. U bda jdoqqilhom. U mbagħad saqsew biex jkollhom aċċess għalih. Ma tawx. U l-għada, ma baqax idoq. Ma baqax idoq. Jacques Vallée u Paula Harris kitbu ktib flimkien. Jismu The Best Kept Secret. Da basikament meta wadbu l-Big Boy. Fit-test, meta bdew jittestjaw. Xi jumej wara, jew tlieta, waqa' UFO. Estra. U sabuħ ġiex titfal. U ġiex titfal jiddiskrivu 4 beings. Laħwa. Mela. Għabe, immaġġa tkun qed telab ma' sħadek. Le, daw kienu 9 u 11. Istja. U tal-11 kien diġà jsuq dak iż-żmien. Kien jieħdu ħsieb il-baqar ta' missieru hekk. Ta' missieru. U rawħ ġifieri ħabat ma' l-Fermi Tower, kienu jgħidulu, u dar u waqa' u kellhom xi materjal u Jacques Vallée għandu jisa hinġ. L-aħwa. Kienu qarawa daw iż-żewġ aħwa. Istra? Ma tajbe dan l-istorja. U x'aktar xem xi ħaġa fid-DOD. Xi files fid-DOD. I see. Għax rajt intervju ta' Jacques Vallée milux. Ma konx taf bija di. Daġra 20 miles il-bot minn fej wadbu l-ewwel bomba atomika. L-aħwa. Test. Istra? Ġifieri viċin kienet. Infatti l-om ta' daw it-tfal marret għamit minn għajn waħda dakinhar tat-test. U l-ewdejna nsemmu li l-UFOs iħallu radiation enormi. Tal-Aurora, għax inti parti mill-crash tal-Aurora, difnuħ f'maċ-ċimiterju u difnuħ fil-well, fil-bir. Le, il-ħadid tafaw fil-bir. Il-ħadid tafaw fil-bir. U l-ilma ġi kontaminat. Fiħ ammont kbir ta' miljum. Eżatt, u dak il-persona li kien jixrob mill-bir, għax ovvjament ma kellux idea, spiċċa b'ħafna grojts, cysts, artrite. Fattur ta' radjazzjoni. Mela. Astja? Mela. Fuq ammonti kbar biex jiġri. Enormi. Da jisa qed tissemmi bħal meta Madonna. Il-Palestinjani sarqu l-Arka tal-Alleanza bdew. Vera, l-istess ġara. Imma bdiet ħafna sists u affarijiet. Istra. L-istess ħaġa. Il-ħaġa l-interessanti li dan ovvjament ma kienx jaf li kienu tafaw il-debri, u kien jixrob minnu għax kien bir. Ma spiċċa barzijiet gravi. Anki, ma naħsibx li hu waħdu biss. L-familja tiegħu speċita. Għax jekk inti mbagħad dak iż-żmien kienu jikkoltivaw l-għalieqi, inti awtomatikament qed tieħu l-ilma minn hemmhekk u għal ħaxix. Jiġifieri da mhux lilu biss kienet il-familja tiegħu biss kienet jikkontamina. U tal-Aurora għamna li l-ewwel crash. L-ewwel crash. L-istorja. Bob Lazar jgħid li waħda mill-li ġabru minn recovered minn archaeological site. Istra? Fta' Joe Rogan. Vuldiri. Min jaf. Possibli. Il-ktib li ġej meta taħseb li toħorġu. It-tieni wieħed? Is-sena d-dieħla. Is-sena d-dieħla. Lesta ġifieri bħal se tinduru xi raba draft jgħid fuq minn għalija. Ġiddum id-dur, tbiddel dbaw, tbiddel imma ħajkun fuq alien abductions. Abductions? Fl-ewwel ktib dwar sightings, sa fitna tindur abductions u cattle mutilations. Aha. Għad smajt bistejja raw? Malta no. Interessanti.
Naħseb jekk ikun hemm xi ħadd kollu xi ħaġa jibgħatilna. Kontattjawna. Niġu fil-post. Eżatt. U xi proġetti żjed għall-futur? To be honest, waqt li nikteb tipi huwa ammont enormi ta' ħin. Mhux hekk? Ġifieri nifoka fuq proġett wieħed x'inkella moħħi. Wieħed wara l-ieħor. Eżatt, ġepalsa ġust nifoka fuq li miss u ġust fuq qed nifoka. Ma taħseb li tagħmel xi wieħed fuq hawn? Jekk ikolli informazzjoni xjentifika xnuri, iva. Hopefully ma' żmien il-narrattiva tinbidel hawn Malta. Biċċa xogħol qed nagħmlu. Forsi jenna fi konna naqrajnuna ma' xi ħadd. Jekk in-narrattiva tinbidel hawn Malta. Għax jiena dik li punt li nixtieq inqajjem li din hija xjenza, dan mhuwiex fenomenu ta' redikolu. Dak li nixtieq jien ukoll li jkun xi Mhux fenomenu ta' redikolu, laqgħa xejn, huwa fenomenu li esperjenzah kull pajjiż u Malta mhix eċċezzjoni lanqas, ġifieri. Dejjem titteqpa open-minded dwar kollox. X'nagħmlu bro? Nirrowlew? Saqsejtu għaċċara xi ħaġa u. Bilħaq, ħasaqsija lek xorta. Xtaqt nisaqsik jekk għaċċrajt xi ħaġa inti? Personalment tara dwar fis-sema u taħseb x'inhuma. Imma qatt ma ngħid rajt UFO. Però bl-istess mod billi ma nara xi ħaġa ma jfissirx li ma teżistix lanqas. Imma qatt ma nista' ngħid rajt UFO li żgur kienet 100%. alien aircraft. Għax probably kienet jekk taqbad ta' xar UFOs, desa minnhom ħajkunu misidentifications. U dak il-wieħed biss ħajkun każ ġenwin ta' UFO. Ta' UFO ta' Satelliti. Eżatt. Għax jisegħu ħafna affarijiet, hemm ħafna affarijiet fis-sema. Stiller. Eżatt. Normali. Ma nirringrazzjak sieħbi tal-li. Grazzi inti. L-istudina tagħna, forsi inkabru l-komunità. Eżatt. Thank you. Grazzi inti ġmien. Grazzi tal-li segwejtu l-podcast. Għamlu like, share u subscribe. Għax tgħinuna ħafna.